Jgħidu li l-kelb huwa l-akbar ħabib tal-bniedem. Iżda żgur mhux l-uniku wieħed. Tul l-evoluzzjoni tagħna l-bnedmin, tallimna ngħixu ma' diversi annimali u tallimna ngħixuhom ukoll. Uħud f'darna stess, oħrajn fl-irtsitet. Il-qwiel li writna minn ommijietna u missirijietna huma xhieda tal-qrubija speċjali bejn l-bnedmin u annimali oħra. Nibdew mill-klieb. Jgħidulek li l-kwiet trid tibża minnu. Jidher li dan l-għajdut jottu kol għall-klieb għax ngħidu ibża mill-kelb ħiemet jew kelb rieqed la tqajmux. L-oppost huwa minnu wkoll għax ngħidu li kelb jinbaħ ma jikdimx. Lil-kelb spiss impinġuh bħala annimal intelligenti u li jitgħallem mill-esperjenza, tant li ngħidu li l-kelb il-mismut kull ilma jaħsbu misħun. Skont it-tradizzjoni, il-klieb huma l-edewwa ddikjarati tal-qtates, tant li għalġiex minn nies li dejjem jagħtu ngħidu li donnhom kelb u qattus. Għall-qtates ukoll għandna għadd sabiħ ta' qwiel, probabbli l-aktar magħruf fosthom huwa il-qattusa aġġelija frihomja jkollha, li jirreferi għal min jagħmel xogħol ħażin frott l-għaġla. Ngħidu wkoll li ftit laħam isebbaħ qattus. Basta ma jkunx il-qattus ta' taħdejna, għax il-qattusa tal-ġara ħiġġib magħha l-ħsara. U jekk insemmu l-qtates, ma nistgħux ma nsemmux ukoll il-ġrieden u l-firien, għax għal kull Tom hawn Jerry, kif ifakruna tant tajjeb il-cartoons klassiċi ta' William Hanna u Joseph Barbera. Il-ġrieden huma magħrufa għar-riskji li jieħdu, tant li għandna l-qawl dur madwar in-nassa, fl-aħħar il-ġurdien jidħol fl-ingassa. Madankollu, l-esperjenza tgħallem tant li l-ġurdien il-kbir joqgħod attent min-nases kif jixet il-qawl, ġurdien xieħ ma jmissux il-ġobon, u kulħadd jaf kemm trid sabar sabiex taqbad il-ġrieden jew il-firien, tant li b'tifkira hekk għandna l-proverbju bil-kelma tajba toħroġ il-far mitqajba. Imma mill-annimali kollha, aktar huwa l-ħmar li l-għar li jaqlaħħa fit-tradizzjoni orali tagħna, għax għandna bosta qwiel li jikkummentaw fuq in-nuqqas tarfien jew ir-risq ħażin ta' dan l-annimal minkejja l-umiltà u s-simpatija tiegħu. Ngħidu li l-ħmar il-maħqur id-dubbiena li idur u li ġrejt daqs żiemel u bqajt lura daqs ħmar, jew li naħqa ta' ħmar qatt ma telat il-ġenna. Minkejja dan, il-ħmar jibqa' msemmi fit-tradizzjoni għax ġar lil Ġesu. Forsi l-unika fidwa għal dan l-annimal ħelu iżda b'xorti ħażina. Il-klieb u l-qtates, il-ġrieden, il-firien u l-ħmier mhumiex l-uniċi annimali li niltaqgħu magħhom fil-qwiel tagħna. Għal min jagħmel x'jagħmel jibqa' ma jinbidilx. Ngħidu li l-ħanżir taqtalu dembu, ħanżir jibqa'. Fil-waqt li d-debba u n-nemla jagħmlu koppja stramba ħafna fil-qawl. Il-mart jidħol bid-debba u joħroġ bin-nemla. Hemm bosta ħbieb oħra tal-bnedmin li fl-modi sabu ruhom fuq fom niesna u baqgħu hemm niżla fil-proverbji, tant li nistgħu naqdu razzett sħiħ. U allura biex jiraq li nagħlqu b'wieħed mill-ftit qwiel li jsemmi r-razzett, minkejja li huwa dwar ix-xita u mhux l-annimali. L-ewwel xita tkun għar-raba u għall-bjar. Jekk tissokta, bil-ġid li rtsitet u djar. Tistgħu taħsbu f'aktar qwiel dwar l-annimali? Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.